Nsemmilkom nagħtikom merħba l-programm news.mt. Il-ġimgħa li għaddiet smajna ħafna dwar il-Park Nazzjonali tal-Inwadar. Smajna dwar il-potenzjali li għandu dan il-post iżda li għandu bżonn jiġi żviluppat. Għalhekk ħsibna li l-ewwel parti tal-programm illum niddedikawh għall-pjan propost għal dan il-park. Il-Park Nazzjonali tal-Inwadar huwa ħolq għal iżżewweġ il-wirt naturali u kulturali ma' mkejjen ta' ħidmet il-bidwi u n-nies tal-inħawi fejn il-beraħ joffri għajn ta' kenn, serħan u għarfien f'katina waħda mal-madwar. Hija din il-viżjoni għall-park fin-nofsinhar ta' Malta li tħabbar il-ġimgħa li għaddiet. Vizjoni marbuta ma' pjan li għandu l-ħsieb li akwata sabiħa b'mod naturali, iżda xi ftit jew wis imtabna mill-fatt li partijiet minna tħallew mitluqa għal diversi snin titgawda iktar mill-pubbliku. Mhux biss dawk mill-lokalitajiet tax-xajra, ħaż-żabbar u Witilajn li jmissu maż-żona, iżda mill-pajjiż kollu. Dan għax in-nofsinhar ta' Malta hija żona li grazzi għal proġetti li qed gawdi minnhom qed tkun imfittxija ferm iktar minn qatt qabel. Il-Park Nazzjonali f'dawn l-inħawi ma twieqx illum fuq il-karta ntqal li se jsir fl-2006. Iżda ma sarx. Il-post innifsu qisu bħal ġawra li għadha mhux ippolixjata. Fih ħafna elementi kemm naturali u anke kulturali. Li sfortunatament minħabba snin ta' abbandun u nuqqas ta' apprezzament mill-pubbliku ġenerali huma moħbija ngħidulek. Moħbija jew imtabna speċjalment minn l-ammont kbir ta' skart li jintefa' matul il-post innifsu. Illum hemm dokument ieħor li qed jipproponi li ż-żona ssir park naturali b'saħħa ta' liġi. U determinazzjoni li dan jiġri tidher iktar minn qatt qabel. Dan f'post li huwa wieħed uniku. Din il-parti tal-Kosta f'Malta hija naħseb l-aħħar parti li teżisti fil-Gżejjer Maltin kollha li mhijiex mittiefsa minn żvilupp urban. U għandek manifestazzjoni ta' kif timbidel il-parti maħduma mill-bidja x'għat il-baħar u anke l-baħar innifsu. Il-fatt li se jkun hemm l-attenzjoni fuq din is-sit li minna joħroġ iktar l-importanza l-valur tagħha. Hemmhekk tiġbed l-attenzjoni biex in-nies nifisom stess jistgħu jgawduha. Il-viżjoni hija ambizzjuża minn kumitat li twaqqaf u identifika sitt miri għal dan il-park. Il-kumitat imwaqqaf bejn l-uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Ministeru għall-Ambjent ipropona li l-ambjent jingħata l-valur fl-istat naturali tiegħu. Il-mira li l-park ikun mudell ta' riġenerazzjoni ambjentali, il-ħtieġa li titqajjem kuxjenza pubblika għall-apprezzament tal-wirt naturali u kulturali u forum ta' rikreazzjoni għall-esperjenza tal-pajsaġġ rurali. Il-bżonn li żoni naturali jiservu bħala sors għat-kabbir ekonomiku. L-importanza li l-park jipromovi l-parteċipazzjoni tal-komunità u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja. U l-mira li l-park iservi ta' imbuttatura il-qoddim lin-negozji tal-madwar. Minn dawn l-għanniet joħorġu 28 azzjoni. Rekomandazzjoniet huwa li badna l-elementi li sibna fil-park illum. Hemm elementi li huma pjuttost ħżina, oħrajn li huma tajbin. Rekomandazzjoniet qed naraw kif nistgħu nieħdu l-opportunità fuq l-affarijiet tajbin u sbieħ li jagħmel, b'mod partikolari l-ambjent naturali, il-pajsaġġ u l-wirt kulturali. U kif dawn jistgħu jintużaw għad-gawdija tal-pubbliku ġenerali. Fl-istess ħin ikun hemm iservu bħala mezz edukattiv ukoll.
Milla ta' restrizzjonijiet u għaffariet ta' impatt, eventualment irdu naraw kif dawn jistaw joqsu għalli joħroċ iktar is-sabieħ ta' dan il-park. Dawn l-azzjonijiet jinkludu it-tneħħija sistematika u gradwali ta' terrapien mormi legalment, ir-restawr tal-modijiet tal-kampanja u tal-ħitan tas-sejjieħ, ir-restawr tal-wirt kulturali u militari, it-tneħħija ta' speċi aljeni mill-partijiet pubbliċi u naturali, aktar użu ta' infrastruttura favur l-ambjent, introduzzjoni mill-ġdid ta' flora u fauna endemika u indiġena. Jipromovi il-park bħala pjattaforma għal studji akkademiċi, riċerka u l-iżvilupp. Għajnuna fil-promozzjoni u diversifikazzjoni tal-prodott lokali, il-branding u l-prattika tal-beħ kummerċjali tal-bdiewa. Fuq kollox, il-dokument jipproponi żieda ta' 44,000 metru kwadru fil-konfini tal-park li minnhom 30,000 metru kwadru huma bħalissa fiż-żona ta' żvilupp. Permezz ta' din l-estensjoni, il-park isir entità kompluta b'armonija mal-ambjent naturali, il-wirt kulturali u l-beraħ rurali. Il-pjan intlaqa minn bosta, fosthom minaqdiet li jaħdmu fil-qasam tal-wirt storiku u l-ambjent naturali bħal-Wirt Artna u Nature Trust. Ħadu gos bl-aħbar dawk li l-post jafuħsow. Kif fatt li issa ħajkun hawn park nazzjonali, kif ħadtu għall-aħbar? Aħna ħadni oġġett pozittivu għal-futur. Naħseb jiena jkun hawn kummerċ tajjeb hawn isfel. Inti kif taħseb? Bħalma kien qabel dejjem bl-iskart, dejjem skart, dejjem jarmi hawnhekk. Ħajsir aħjar tintendi hu. Għalkemm huma prinċipji żbieħ u li jagħmlu sens, huma wkoll ħsibijiet li qatt iridu jiġu finalizzati. Għaliex il-Gvern iddeċida li jisma' dak li għandhom xi jgħidu dwarhom iċ-ċittadini. Aħna jdu li konsultazzjoni tkun mal-pubbliku ħalli fl-aħħar mill-aħħar jiġi perfezzjonat il-modell qed nipproponu għad-gawdi tiegħu. Speċjalment għall-familji Maltin Orċin u anki għaliex le għall-barranin li kmet iżuru l-pajjiżna. Aħna meta ġejna biex inħejju mhux jien in-nies tekniċi dan id-dokument, ħarisna anke lejn kif qed jitmexxew il-parks li jeżistu fil-pajjiż sal-lum. Lum hawn tliet tipi ta' parks fil-pajjiż. Għandek il-parks li huma biex ngħidlek tal-gvern imexxija mill-gvern bħall-park ta' Taqalje. Għandek parks bħal ta' xorb laġin imexxija mill-NGOs ma jieħdu ċertu għajnuna min-naħa tal-gvern ukoll. Mbagħad għandek inti park bħal tal-Majstral li huwa mmexxi kompletament mill-laqdiet ambjentali u il-gvern huwa responsabbli biss għal dak li huwa sorvelja. Aħna l-għamla aħħar hija laqas se nittexxu għallum. Se nħallu għall-pubbliku stess biex jissuġġerja. Li se nisqgħu dwaru biex in-nies jieħdu dak li huwa value for money. Huma żewġ affarijiet illi niżguraw li jkollna xi ħaġa li tiggarantixxi tmexxija effettiva. U billi f'dan il-pajjiż għandna marda kronika hemm minn hemm fil-gvern illi jitfasslu l-pjani u ħafna drabi l-affarijiet jibqgħu fuq il-karta, aħna rridu li jkun hemm anki board ta' governanza li jżgura anki t-twettieq. Għalhekk aħna se jkollna wkoll board ta' implementazzjoni ħalli dak li jkun infassal verament jitwettaq. Hekk jiġri dan naħseb li jkun itlaħqu il-miri ewlenin tiegħu. Biss nerġa' ngħid, dan tal-lum għadu biss qafas ta' management plan. Il-management plan jitfassal mhux issa jew għada meta tintemm il-konsultazzjoni. Jrid nagħmel appell hawnhekk il-kumjenti segwina. Jista' jkun hemm nies li għandhom suġġerimenti u anki kjarifiċi x'jitolbu qabel ma biss jagħmlu sottomissjonijiet tagħhom. Jagħmlu sottomissjonijiet online se jkun hemm id-dettalji fej. Nnataw it-tarif kollu neħtieġ, jibgħatu s-sottomissjonijiet tagħhom u aħna jiġu minfejġu s-sottomissjonijiet jintuhom l-attenzjoni kollha li xirqilhom. Fuq kollox, proġett bħal dan ikomplu jsaħħu l-kredenzjali ambjentali tal-Gvern li mbarka fuq numru ta' proġetti bla preċedent fil-qasam tal-ambjent bħal huma l-proġetti kbar fil-maniġjar tal-iskart u l-użu ta' enerġija iktar nadifa li minna tgawdi wkoll is-saħħa tan-nies. Għaliex Malta huwa pajjiż fejn il-bidla qed isseħħ u l-qasam ambjentali mhux eċċezzjoni.
Min art Maltija mhux tal-li ser imorru barra minn xtut nażda ser imorru barra minn din id-dinja. Se nitkellmu issa dwar proġetti spazjali u mali ngħidu proġetti spazjali ħafna drabi naħsbu fi proġetti kbar ta' riċerka bħal ngħidu aħna dawk li jitwettqu mir-Russja jew inkella mill-Istati Uniti ta' l-Amerika. Iżda f'talqroq ukoll qed issir din it-tip ta' riċerka. L-ewwel proġett ser jittella fl-2018. Insegwu d-dettalji. Spazju huwa wirt komuni tal-bniedem, iżda sfortunatament sa issa riċerkaturi ta' pajjiżna dan il-wirt ma tantx gawdew. Il-kumplessità u r-riżorsi meħtieġa biex wieħed itella teknoloġija ġdida fl-ispazju dejjem kienu ta' xkiel. Iżda sta' situazzjoni ser tinbidel dan għaliex l-Università ta' Malta b'kollaborazzjoni ma' dik ta' Birmingham qegħdin jippjanaw li jwettqu l-ewwel missjoni spazjali tagħhom. Studenti Maltin fiż-żewġ universitajiet qegħdin jibnu l-ewwel satellita Maltija biex titwettaq l-ewwel missjoni fl-ispazju fis-sem pajjiżna. Fl-2018 din is-satellita żgħira se tinbagħad fl-ispazju biex iddur id-dinja 15-il darba kuljum foli ta' madwar 600 km. Din qed tittella bħala prova ta' xi apparat li ser jitqiegħed ġewwa fiha biex meta tgħaddi minn fuq Malta din tkejjel l-effett tal-parti ta' fuq tal-atmosfera fuq it-trasmissjonijiet tar-radju. L-istudenti li qed iwettqu dan il-proġett huma Derin Kakija, student fl-Università ta' Malta, u Jonathan Camilleri li huwa student fl-Università ta' Birmingham. It-tnejn qed jissoktaw bl-istudji f'livelli postgraduate. Ma' news.mt Kakija tkellem b'entużjażmu dwar dan il-proġett. Spiega kif għaqdu l-isforzi flimkien u qegħdin jiżviluppaw pjattaforma satellitari u payload xjentifika. Bdejna bħalissa nfittxu l-materjali li ħanużaw fosthom il-panelli bħal dawn. Dawn huma effiċjenti iktar mill-panelli normali. Għax f'dak ċo konta 5 cm għandna bżonn l-enerġija kemm jista' jkun. Ġifieri qed nikkalkulaw li ħajkolna kwart ta' watt. Ġifieri din tfisser li jekk għandek mobile qed standby l-istess ammont jaħli. Ġifieri din trid titħaddem dak l-ammont enerġija. Beda jsir ukoll id-disinn tal-istruttura biex fiha jqiegħdu l-elettronika kollha. Ħafna minnajja magħmula minn komponenti li ssib f'mobile phones imma li jridu jkunu adattati għat-temperaturi u r-radjazzjoni tal-ispazju. Għal dan il-proġett hemm allokati miljun euro mill-Fond Soċjali Ewropew u bil-fondi f'idejhom issa r-riċerkaturi qegħdin jibnu biċċa biċċa. L-istudent Derin Kakija fissrilna x'inha l-akbar sfida f'dan il-proġett. Tant huwa proġett divers, ġifieri għandek elektronika, mekkanika, materjali li trid tipprova tiffoka fuq biċċa u taħdem fuqha biss għax jekk tħares lej l-istampa sħiħa ma tasalx. Trid tqassam ix-xogħol u tibda tħares li hemm biċċa biċċa. Marka Zoppardi, inġinier għall-lim fl-Università ta' Malta, fissrilna x'inhi s-sitwazzjoni bħalissa f'pajjiżna b'rabta mas-satelliti. Iħares lejn dan il-proġett bħala wieħed li se jagħmel differenza. Is-sitwazzjoni preżenti hija li s-satelliti li hemm bħalissa hemm barra huma satelliti kbar jitellhom pajjiżi kbar mhux għal bżonnijiet tagħhom mhux speċifikament għall-Malta. Li jfisser li inti tista' ikollok jew video quasi real time tad-dinja kollha u Malta ma tidirx ċara. Jew inkella jkollok ritratt dettaljat ta' Malta meta tinserta tiġi satellita fuq Malta darba kultant. Fil-fatt dan il-proġett se jwetti triq biex ikun hemm 8 satelliti bħal dawn li se jkunu mifruxa fuq qasam ġeografiku kbir. Hekk ikopru aħjar il-kundizzjonijiet jonosferiċi varjabbli li affettwaw il-komunikazzjonijiet bir-radju. Il-missjoni mistennija ddum madwar 18-il xahar u tibgħat informazzjoni lura lejn id-dinja li tkun aċċessibbli għal kull min għandu set tar-radju amatorjali. Għaz-Zoppardi li jmexxi din ir-riċerka mad-dekan tal-fakultà żied jgħid li l-informazzjoni se tkun disponibbli biex tippermetti l-iskejjel u individwi interessati jkunu jistgħu jipparteċipaw bl-użu ta' apparat mhux għali.
iduru mad-dinja insomma u għandek ħafna iktar probabilità li waħda minnhom dejjem tinserta fuq Malta, iċ-ċans li inti jkollok stampi spissi ta' Malta jiżdiedu ħafna. Allora jkollok kważi real-time footage, waħda kull 5 minuti pereżempju. Tista' tuża biex timonitorja traffic, tista' tuża biex tiċċekk jekk fejn dak in-nirien, jekk hemm xi ħadd li forsi xi vapur kellu xi leakage ta' żejt tintuna bih mill-ewwel. Salvataġġi fuq il-baħar bħal ma nisimgħu spiss, dak kollha affarijiet li mingħajr ma jkollok satellita qiegħda tiffoka fuq il-pajjiż jew kwantità ta' satelliti foka fuq il-pajjiż tagħna partikolarment, ma tistax tagħmilhom. Id-dekan tal-Fakultà tal-Inġinerija Andrew Sammut qal li dan huwa proġett fl-elettronika li huwa validu ħafna għal Malta. Żied jitkellem dwar x'benefiċċju għandhom proġetti ta' riċerka avvanzata bħal dawn. Biex dawn il-proġetti jistgħu jsiru, Sint'Andrew University għandha bżonn ċertu mod ta' faċilitajiet. U dan il-laboratorju huwa wieħed minn dawk il-laboratorji ġodda li saru bħala inizjattiva minn fondi tal-EU tal-IRDF. Huwa dal-kapaċità biss li aħna kapaċi niżviluppaw proġetti bħal dawn ta' riċerka li jgħinu l-istudenti tagħna biex jimmaturaw l-istudju tagħhom. Dan huwa wieħed minn ħafna proġetti ta' riċerka li għaddija bihom l-università. Forsi huwa proġett li jiġbed aktar lajn għax ngħiduha kif inhi mhux ta' kuljum nitilgħu fl-ispazju. Mill-ispazju Lura Malta, Lura fil-kamra tal-aħbarijiet ta' One News aħna kontinwament naġġornaw il-paġna tagħna fuq Facebook. Dan il-programm u anka l-programmi kollha news.mtim Xandra sa issa tistgħu issibuhom fuq iċ-ċanel tagħna fuq YouTube. Grazzi tal-li l-lejla kontu magħna, l-kumplament tal-lejli tajjeb.